ننساب filoli. Madwar is-sijar, il-ġonna u n-natura. Fil-kwit u l-paċi. Noħlom fuq kemm niżġew l-hawn minn kull rokna tad-dinja. Fuq meta daħkit li xortija. U meta ntesejt kompletament. Għandix nirrakkonta. Jien, il-Palazz Verdala. Ftit passi l-bot minni, hawnhekk stess, Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan, bena kappella dedikata lil Sant'Anton Abbati. Qatt smajtu bih dan il-qaddis? Sant'Anton, il-protettur tal-annimali. Missrijietkom kienu jgħidulu Sant'Anton tal-ħanżira. U kif diġa għedtilkom, annimali jiġġerrew f'dawn l-inħawi kienu għatih. Il-kappella bdiet tinbena fi żmien Rafael Cottoner, li laħaq Gran Mastru fl-1660, iżda miet wara 3 snin. U minn flok laħaqħuh Nikola, li dam ħafna aktar minnu Gran Mastru. It-tnejn kienu mweldin fuq gżira wkoll, Majorka. Ftit akbar minn din l-art mhux ħażin u ħallew legat sabiħ warajhom, legat artistiku mill-aqwa għaliex fi żminhom jasal dan il-pittur, Mattia Preti. Dan kien Taljan. Imwieled fraħal żgħir fin-naħa ta' isfel tal-Italja, jismu Taverna. Ftit qabel ma twieled, il-familja tiegħu tilfet it-titlu tan-nobiltà li kienet ilha tgawdi minnu għal żmien twil twil. Kien għadu bil-kemm tfarfar li ma telaqx lejn il-belt ta' Ruma fejn beda jaħdem u jqatta bis-sninu. Sa dan it-tant bitter ukoll fi bliet oħra, sakemm jasal fil-belt ta' Napli. Hemmhekk isiru jafu bih il-Kavalliri tal-Ordni ta' San Ġwan. Għaliex il-Gran Mastru ta' dak iż-żmien, Martin Deredin, rid l-aqwa pittur biex jaħdimlu. U bla tlaqliq qalulu dan l-aħjar li hawn, Mattia Preti. Dan il-pittur ma ridx ipitter biss. Rid li jsir kavallir ukoll. L-ewwel darba ma rnexxulux jikkonvinċihom, iżda mat-tieni rnexxielu. Taf x'għedhom Brigal? Li jpitter is-saqaf tal-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta b'xejn Brigal. Madam mhux biex jaċċettaw il-kavalliri. U Mattia Preti akkwista dak li riet u xtaq biex bekk ġab ukoll rikonoxximent tal-oriġini nobli tiegħu. Hekk sewwa u xieraq. Iżda madam x'manduna li daħal għall-biċċa xogħol kbira wisq u li kien ser iħallas prezz soli għal dak li riet? Kien spiss igor. U darba saħan sitra twebbel li jaħrab minn din l-art. Iżda b'xi mod ikkuntentawh għaliex baqa' hawn. Bitter kemm felaħ u żejjen bosta knejjes. Fil-fatt meta miet, indifen hawn ukoll. Dan il-kwadru pittru fl-istess żmien li pitter is-saqaf tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Għadni niftakarhom ġejjin bih. Riħa ta' żeba friska li stordietni mhux ftit. Araw xi ġmiel. Il-kuluri għadhom friski friski. Qisu tpitter il-bieraħ. Il-Madonna bil-bambin fuq it-tron fuq ix-xellug, taħta Sant'Anton Abbati. Fuq il-lemin San Ġwan il-Battista bl-istandard tal-Kavalliri ta' San Ġwan. U fuq l-istandard, ħarsu mill-qrib, għandek tara pjanta tal-qoton. Dik mhux b'kombinazzjoni, le, għaliex il-qoton issibu fl-istemmi tal-Gran Mastri Cottoner. U minn barra l-qoton biex żgur ħadd ma jinsa li l-kappella nbniet fi żmienhom, fuq kull naħa tal-kwadru l-kbir, il-pittur tagħna se tipitter il-qaddisin protetturi taż-żewġ Gran Mastri. Fuq naħa San Rafael Arkanġlu għal Rafael Cottoner u fuq l-oħra San Nikola għal Nikola Cottoner. Iħarsu lejk minn tieqa fil-ġebel bħal donnu massa tiegħek. Li ma tmurx tgħid xi ħaġa li ma tinżillhomx? Uwiva, sinjuri qaddisin, jien ngħid xejn ħażin. Faħħartulkom, kwadru għal qalbi dan. Minkejja tgergir tal-pittur, Mattia Preti?
كم تنى لكن موب بالشول ولما برتساوخش بالزيت.